Il-Pulizija qed tinvestiga l-legat każ ta' korruzzjoni li seħħ fil-futbol bejn l-2002 u l-2004. F'dan il-każ hemm allegatament involut wieħed mit-8 assistenti parlamentari. Sissa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għadu ma qalx minnu l-assistent parlamentari li qed ikun investigat. Fil-perjodu li allegatament seħħ dan it-tixħim, is-Sliema kienu champions ta' Malta u l-President tal-klabb kien l-assistent parlamentari Robert Tarigo. Mitlub jirreaġixxi għal dan il-każ, Robert Tarigo ma rridx jikkummenta. X'għad nistaqsik ir-reazzjoni tiegħek għal dak l-artiklu li der fuq il-Malta Today rigward il-każ ta' tixħim fil-futbol? M'għandix nikkommenta. Għaliex ma tħoss li għandek tikkummenta hemm involut wieħed minnkom? M'għandix nikkommenta. Għalkemm Robert Tarigo ma rridx jikkummenta dwar il-każ, assistenti parlamentari oħrajn mill-ewwel iċċaraw li huma ma kinux involuti. Għanax li ngħidlek li mhux jien il-bqija m'għandix kummenti oħra x'nagħmel. Jiena ma kelli l-ebda intrigu ma' affarijiet ta' futbol, fimt. L-assistent parlamentari Beppe Fenekadami min-naħa tiegħu qal li aħbar bħal din hija inkwetanti. Tixxokjak tinkwetak, però naturalment the right way to do things is meta jkollok rapporti bħal daw tirreferihom il-Kummissjoni tal-Pulizija biex jinvestigaw. Sa dan it-tant il-ġurnal Malta Today staqsel l-uffiċċju tal-Prim Ministru jekk Lorenz Gonzi kienx jikkonfronta lil Robert Tarigo dwar dan il-każ. Il-kelliem tal-Prim Ministru wieġeb mod ċott li l-persuna kkonċernata ċaħat l-allegazzjonijiet.